Pajjiżna tikompli jaffaċċja ammont intollerabbli ta' inċidenti ta' traffiku li waslu għal ġrieħi serji u anka imwiet. U waqt li jistgħu jittieħdu diversi azzjonijiet biex dawn jiġu evitati, hemm bżonn li b'mod immedjat u effettiv il-pulizija jibdew jinfurzaw il-liġi. Hekk sostna t-tabib tal-emerġenza Jonathan Joslin wara li f'Lulju biss tilfu ħajjithom 5 persuni u diversi oħra spiċċaw fil-periklu tal-mewt wara li kienu involuti f'inċidenti ta' traffiku. Waħda mill-ikbar nuqqasijiet kruċjali hija kif il-pulizija m'għandhomx awtorità li jwettqu testijiet ta' droga u l-alkoħol għall-arrieda. Dan in-nuqqas fl-awtorità tal-pulizija jwassal għal riskju għoli ta' inċidenti. U għalhekk hemm bżonn li dan it-testjar isir anke meta ma jkunx hemm dubju serju dwar abbuż ta' drogi u alkoħol. Il-pulizija tkun viżibbli u preżenti b'mod regolari fit-toroq, anke permezz ta' vetturi pajżana, u jeħtieġ li jkollhom l-awtorità li jekk xi ħadd ma jgħaddix mit-testjar jaħdulu l-liċenzja. Tabib issuġġerixxa wkoll biex isir użu aħjar tat-teknoloġija permezz ta' kameras awtomatizzati tal-veloċità u tad-dawl aħmar fejn ir-riskju ikun ogħla sabiex ir-riżorsi tal-pulizija jkunu jistgħu jintużaw għall-infurzar. Dan fil-waqt li talab biex l-infurzar tat-testijiet jingħaqad mar-rekords diġitali tal-liċenzja. Jonathan Joslin permezz ta' kitba fuq Facebook spjega li hemm evidenza internazzjonali li dan it-testjar għall-arrieda jwassal għal tnaqqis sinifikanti fl-inċidenti ta' traffiku u fost dawk li rnexxielhom jinaqsu l-imwiet relatati ma' sewqan taħt l-influenza. Hemm l-Awstralja u l-Irlanda. Sfortunatament dan ix-xahar kien dominat minn fatalitajiet koroħ fosthom il-mewta mill-drieda zoppardi, il-mewta sewwieq tal-mutur li tilef ħajtu f'tal-pjeta, il-mara li tilfet ħajjita fl-inċident ta' traffiku li fihem involut ukoll il-President Emeritu George Abela. Iżda żuħ ta' 27 sena li tilef ħajtu f'raħal ġdid kif ukoll l-anzjana li tilfet ħajjita wara inċident f'Ħallija. Intant fl-aħħar jibbarra l-appell mit-tabib Jonathan Joslin sar appell ieħor mid-Dipartiment tal-Emerġenza f'Mater Dei. Hekk kif temp ta' 3 tim kien hemm 600 telefonata l-servizz ta' ambulanza. Minn dawn 60 pazjent kienu fil-periklu tal-mewt, 18 minnhom kienu jeħtieġu operazzjonijiet ta' salvataġġ intensivi.